configuration of the scene. But Can we actually do the Behold That Crowd violence? who? Yes, if Il-produzzjoni jisimha After Frankenstein. Din hija collective performance ta' l-School of Performing Arts, l-Iskola tal-Arti Performattiva, fiħdan l-Università ta' Malta. My friends have all forgotten me. My parent has disclaimed me. Behold that cry of violence. Studenti tal-arti performattiva mill-Università ta' Malta se jkunu il-protagonisti ta' xogħol teatrali ġdid u kontemporanju imtella mill-Università ta' Malta. Fl-episodju tal-lum se nesploraw aktar dan ix-xogħol u t-talent warajh. cry out violence. Dan it-tip ta' performance, studenti mit-tlet dipartimenti tal-iskola, ġifiri tas-sfin, tal-mużika u tat-teatru jiġu flimkien biex jaqdu performance produzzjoni waħdanija. And shatter me with words. Din is-sena t-tema hija fuq After Frankenstein, ġifiri tislet titlaq ġiet ispirata mill-ġraja ta' Frankenstein, l-istorja ta' tabib li ħoloq kreatura minn diversi biċċiet ta' ġisma li kienu mejtin u tom il-ħajja. Out loud, but there's no justice. She walls my way with boulders. Oriġinarjament l-idea ġiet mit-tema tal-identità. L-identità tagħna kontemporanja fil-21 seklu hija frammentata ħafna. Ġifieri ħadna l-ispirazzjoni minn din identità multiplika. U biex insegwu ġrajja ta' Frankenstein maħuda minn ħafna partijiet tal-isma. U di tirrifletti wkoll il-metodoloġija tal-kompożizzjoni kif bnejna din il-produzzjoni. Ġifieri hemm ħafna biċċiet ħsejjes li nsibuhom mid-dinja ta' kuljum, movimenti li nsibuhom fid-dinja ta' kuljum, anki il-viżiv mid-dinja ta' kuljum. Poġġejnihom flimkien insiġna isu tessut wieħed li jisu joħloq Frankenstein, performance li tip ta' Frankenstein, ħafna biċċiet li flimkien imbagħad joħolqu produzzjoni waħda. Male and female, she created them. Mela, l-ħsejjes għandna soundscape ta' Mario Sammut, ġifieri li għamel soundscape isas mhux soundtrack, bħal soundtrack imma mhux bil-mużika, bil-ħsejjes ta' kuljum jekk hux in-nies jitkellmu u jippastiġġaw u l-karozzi ta' traffiku minn dak il-lat. U minn naħa tal-azzjonijiet ukoll għandna azzjonijiet li ħadna mid-dinja ta' kuljum u nistgħu ngħidu wkoll anki minn ċertu sports, ġifieri għandna azzjonijiet ġejjin mill-boxing jew mill-ġiri, azzjonijiet minn ta' fashion show, isu ħafna azzjonijiet li ttieħdu mill-ħajja ta' kuljum. Let us make women in our image. Dwar oġġetti wkoll iva, wieħed jistenna li bħala produzzjoni ta' Frankenstein ma tantx nixtieq niżvela ħafna mill-oġġetti li qed nużaw, imma hemm ħafna biċċiet iva li waqt il-performance, waqt il-produzzjoni se jkunu qed jingħaqdu biex joħolqu tip ta' Frankenstein biex il-pubbliku jkun jista' jieħu gost jara dik il-performance. Apparti soundscape u oġġetti u anki azzjonijiet minn dinja mill-ħajja ta' kuljum, għandna wkoll projections minn designer Margaret Westby li hija wkoll lettur fid-dance studies tal-Università ta' Malta. Ġifieri apparti dawk l-affarijiet kollha li tkellimna dwarhom, hemm ukoll l-art viżiv, hemm il-light design ta' Matthew Jellel, ġifieri flimkien il-projections ta' Frankenstein, qed ngħidulhom digital Frankensteins, għax se noħolqu Frankenstein digitali u jiġi proġettat. Hemm ukoll light design ta' Matthew Jellel li fi ħsiebi jagħmel biċċa xogħol kbira wkoll. After Frankenstein se ssir il-ħamis 23 ta' Marzu, il-ġimgħa 24 ta' Marzu u s-sibt 25 ta' Marzu fil-Valletta Campus Theatre. Il-performance tibda fit-8 ta' filgħaxija u għandha durazzjoni ta' xi 40 minuta b'kollox.